Qed ikomplu jiżdiedu l-ilmenti li qed jidħlulna fin-newsroom tagħna ta' nies li qed isibu kjuwijiet twal inkella mhux qed jinqdew mis-servizz li suppost joffri l-Gvern fiċ-ċentri tas-saħħa u fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Fl-aħħar sigħat persuna li tkellmet magħna rrakkontatilna kif anzjana li għandha aktar minn 70 sena u li tbati mid-dijabete ingħatat appuntament tas-sena d-dieħla. Dan minkejja dak li wieħed il-Partit Laburista fil-kampanja elettorali li jekk ikun fil-Gvern jelimina jew għall-inqas inaqqas il-waiting lists. Esattament, u din hija diet clinic sort of, jiġifieri prattikament biex jedukawha biex ituha dieta, ovvjament biex timprovja s-saħħa tagħha, jiġifieri ma tistax tistenna dak iż-żmien kollu definitu. L-iktar ħaġa li urtat lil dan l-individwu u l-fatt li l-Ministru tas-Saħħa għal il-kjuwijiet spiċċaw, mentri r-realtà turi mod ieħor. Li urtani kif qed tgħid li l-Ministru mar on record li qal li naqsu l-kjuwijiet, eċċetera, ġifieri u fil-verità ġifieri tingħata appuntament kemm jiġi 7 xhur wara ma laqas iktar hu nimmaġina ma naħsibx li tagħmel sens. B'risposta għal diversi stejjer li żvela dan l-istazzjon fl-aħħar jiem fuq is-servizz tas-saħħa, il-Gvern kien kostrett joħroġ stqarrija li fiha tefa' tort fuq il-Gvern preċedenti u qal li għaddejja ħidma biex tinstab soluzzjoni għal problema fl-emerġenza li skont l-istqarrija intirtet mill-amministrazzjoni ta' qabel. Dan minkejja li ftit tal-jemilu fuq is-Super One, il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia ftaħar li l-problema solvija meta qal li l-kjuwijiet spiċċaw. Fl-istqarrija tal-Gvern ingħat li l-Ministru tas-Saħħa fl-ewwel ġimagħtejn tiegħu bħala Ministru waqqaf kumitat ta' azzjoni biex jistħarreġ is-soluzzjonijiet. Fakkar ukoll li l-Ministru Farrugia issa għandu uffiċċju fid-Dipartiment tal-Emerġenza biex ikun viċin il-pazjenti. Il-Ministru Farrugia allega wkoll li l-Ministru ta' qablu kellu rapport ikkummissjonat minn Università Amerikana dwar l-operat tal-Isptar Mater Dei li kien ilu f'idejh għal aktar minn sena, imma ma bediex il-proċess tal-implementazzjoni biex jattwa dak li suġġerewlu l-esperti. Għal dan wieġeb id-Deputat Nazzjonalista Joe Cassar li ċaħad b'mod kategoriku dak li qal il-Ministeru tas-Saħħa. Meta mbagħad għamlu r-rapport finali, il-management ta' Mater Dei dak ir-rapport flieħ qabdu sections u beda jiltaqa' ma' kull section u ma' kull dipartiment, ġifieri il-proċess mhix vera li ma sar xejn. Joe Cassar temm jgħid li s-soluzzjoni fl-emerġenza mhix li tagħmel uffiċċju fl-Isptar Mater Dei imma li ssaħħaħ il-kura primarja. Qal illi il-problema tal-emerġenza ġiet riżolta għaliex għamel uffiċċju issa mhux qed jaċċetta l-fatt li ħażbal. Ma jimpurtax li tieħu żball. Imma li issa tipprova ssib kull forma ta' skuża biex dak li żball tat-tiegħek ma naħsibx li hija ġusta. Sa dan it-tant kjuwijiet twal oħra li wkoll qed jidħlulna dejjem aktar rapporti dwarhom huma dawk li qed ikun hemm quddiem l-uffiċċji tal-kostitwenza ta' diversi deputati tal-Labor li issa jinsabu mimlijin bin-nies jistennew li jieħdu dak li ġimwiet lilhom qabel l-elezzjoni. Issa saħansitra daħlulna rapporti li anke fil-Ministeri qed ikun hemm kjuwijiet twal, inkluż f'dak tal-Ministru Joe Mizzi fil-Furjana u f'ta' Mary Louise Colejro Preka fid-daħla tal-Belt. Nies li tkellmu magħna qalulna li fil-każ ta' Joe Mizzi wara li l-kamera stana marru jiġbdu dak li kienet jiġri l-ħamis filgħodu, il-Ministru ordna biex in-nies ma jinżammux fuq barra u jagħmluhom siġġijiet apposta biex jiddaħħlu bil-qiegħda fir-reception. Kienu stess li mill-informazzjoni li għandna niżel jagħti din l-ordni wara li fil-post waslu l-kameras ta' dan l-istazzjon. L-istess sorsi qalulna li juder ferm irrabjat b'din is-sitwazzjoni. Sieb, qed inkellmek bil-mod. Qed inkellmek bil-mod, qed lek tini ċans, ħantik risposta. Ma tħallx post. Ma tiġbidx. Għatlek biex ma tiġbidx. U nut laqas qed tittini ċans ħan iċċekkja jien l-affarijiet. Mhux minn barra kollha xiena. Jidher li s-sitwazzjoni li waħda kaotika tkun l-istess fl-uffiċċji ta' Mary Louise Colejro Preka f'Ħal Qormi u Ħalluqa fejn ikun hemm ukoll il-kjuwijiet twal quddiem l-uffiċċju tas-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes u anke fil-każ tas-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis fl-uffiċċju li għandu f'Birkirkara.